Dak ta' dan ir-raġel huwa wieħed mill-ħafna każijiet ta' stennija l-operazzjoni. Ilu kważi sena jistenna biex issir l-operazzjoni biex titbiddillu l-irkoppa u l-ġog. Dan ir-raġel kien kisirhom f'inċident fuq il-post tax-xogħol bħala parti minn skema tal-ITC wara li waqalu fuq saqaħ tank taż-żeba'. Dakinhar tal-inċident fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana ma kinux indunaw li kellu ksur u kien biss wara li mara speċjaliст b'mod privat li indunaw u rreferewh bħala każ urġenti biex dan jiġi operat l-isptar Mater Dei. F'Lulju li għadda kien intqal lilu li fi żmien 15 kienu se jibbagħtu għalih ħalli jkun jista' joqgħod tal-operazzjoni. Minn dikinhar tani data għalissa nibagħtu għalik biex indaħluk nagħmlu hekk it-testijiet ukoll biex imbagħad noperak. U minn dikinhar ma ġiex iktar u xbajt nieħu karti immur customer care immur law immur lem xejn. Jgħid li s-sitwazzjoni li tħalla fiha qed iġġiblu frustrazzjoni kbira. Jien ma nafx għalfejn jagħmlu li hekk lili. Għandna l-isptara m'għandna xejn hawnhekk aħna. Dan ir-raġel li għandu 53 sena issa ilu sena wieqaf mix-xogħol. Kemm ilu jistenna l-operazzjoni jsiequ kompli titgħawweġ u tmur għall-ar b'konsegwenza li mhux se jibqa' tajjeb għax-xogħol. Jiena nidħol l-istat niġi kif kont. Nipprova ma tanit la niġi kif kont. Ma nistax niġi kif kont. Impossibbli ħan niġi kif kont jien.